€1,000,000 mifrux fuq ferati ewlenin differenti fil-produzzjonijiet lokali. L-iskema għandha l-għan li tiffaċilita l-proċess sabiex jinħolqu proġetti għal wiri teatrali, festivals u xandir, meqjusa li għatu kontribut validu għall-espressjoni tal-kreattività u l-kultura u li huma prodotti skont livelli internazzjonali. L-iskema tinkludi proġetti tal-animazzjoni, dokumentarji, kif ukoll programmi kulturali. Il-ferati eliġibbli jkopru l-kitba ta' scripts, il-fażi ta' żvilupp, kif ukoll il-fażi ta' produzzjoni ta' films osra, feature films, kif ukoll programmi kulturali. Il-Kunsill irreġistra 58 applikazzjoni, minn dawn 23 proġett se jingħataw il-fondi. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din il-mira ntlaħqet wara xhur ta' riċerka u taħdidiet mal-stakeholders kollha sabiex inħolqu frijaj li huma mirati jgħinu lill-qasam tal-film indiġenu skont l-ispeċjalizzazzjoni. Żied jgħid li fil-budget 2025 l-allokazzjoni finanzjarja għal din l-iskema se tirdoppja għal €2,000,000. L-uffiċjal kap tal-operat Fondi u Strateġija feħdan il-Kunsill Malti għall-Arti Marian Kawki qalet li qed jiġi introdottu kol spazju għall-applikanti li huma ġodda fis-settur billi joffrulhom appoġġ permezz ta' monitoraġġ.